Is-sitwazzjoni tan-nirien fil-Greċja qed tkompli teskala hekk kif eluf ta' familji qed jiġu evakwati minn djarhom minħabba nirien qawwija fil-pajjiż. Dwar din il-firxa ta' nirien f'pajjiż bħal Greċja, tkellimna mal-uffiċjal tas-salvataġġ tal-Protezzjoni Ċivili Kevin Paċ. Huwa qal ma' News li meta jkollok firxa ta' medda ta' art kbira, iwassal biex ikun hemm spazju kbir li jtellu it-temperaturi. Li mbagħad inti tant jilħaq temperaturi kbar, tant in-nar jiskala li ma jibqax iktar kontrollabbli jibda jintilef minn idejn il-pumpiera n-nar u inti jkun hemm il-ħtieġa li trid tevakwa biex issalva n-nies. F'każ bħal dan jiskatta l-mekkaniżmu ta' għajnuna tal-Unjoni Ewropea fejn membri tal-Protezzjoni Ċivili minn madwar pajjiżi Ewropej joffru l-assistenza. Il-membri stati tal-Unjoni Ewropea jirrispondu billi jaraw x'tip ta' għajnuna l-pajjiż ikun jagħti jitlob. Fil-fatt hemm fit-2018 Malta kienet fil-fatt kien hemm xi ħaġa simili għax il-Griegi kważi ħanajtek jintlaqtu minnha kull sena dil-biċċa xogħol u konna anke ħantellaw kontinġent anke minn Malta biex nassistu lill-Griegi. L-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili għalmana kif fix-xhur tas-sajf tiżdied it-talba għall-għajnuna kawża tan-nirien, iżda din is-sena minkejja l-mowġa ta' sħana l-għajta għall-għajnuna kienet l-istess daqs snin oħra. Bl-iktar sejħiet għall-għajnuna ikunu nirien ta' skart u ta' ħaxix li ħafna drabi ikunu assoċjati flimkien, għal kif ħafna drabi n-nirien fart isir b'negliġenza li mhux bil-fors issir biskop imma tista' ssir b'mod aċċidentali. Dak li ikun drama xi ħaġa, għandek sħana, ġifieri beda jibbildja sħana, ovvjament biex ikollok in-nar aħna nafu li ikollok it-tliet elementi, irid ikollok is-sħana li hija l-ħejt, għandek il-fuel li huwa l-ħaxix f'dal każ u għandek l-ossiġnu li huwa l-arja ta' madwarna dik in-nifs li qegħdin neħdu l-ħin kollu, kif jikkombinaw dawk it-tliet elementi f'daqqa hemmhekk jibdilek nar. L-uffiċjal qalinna kif sors bħal riħ jagħmilha diffiċli għall-pumpiera hekk kif dan imexxi n-nirien anke l-kilometri sħaħ.